Alla ħalaqna soċjali, ġifieri tagħna l-abilità li nikkomunikaw ma' xulxin. Ma ħalaqniex eremiti. Mhux sewwa qal Alla li l-bniedem ikun waħdu. Maħluqin biex nikkomunikaw jkollna relazzjoni miegħu u relazzjoni ma' xulxin. U hemmhekk huwa l-ferħ tagħna. Ħadd mhu ferħan f'iżolament. Hekk għamilna Alla. Tara wkoll din l-abilità fantastika meta taħseb fuqha illi bil-ħsejjes kapaċi nifhmu l-xulxin, l-ħsibijiet tiegħi, l-emozzjonijiet tiegħi, kapaċi ngħaddihomkom bil-ħsejjes li qed nagħmel bil-kordi vokali tiegħi. U intom b'widnejkom u moħħkom kapaċi nikkomunikaw u nitlu fil-moħħ u fil-qalb ta' xulxin. Hekk kien il-ħsieb ta' Alla fil-bidu. Imma ġara li daħal id-dnub. U id-dnub ħarbat kollox. Id-dnub firet lil bniedem minn Alla. Id-dnub firet il-bniedem mill-bniedem. U l-istess strument illi Alla taħ biex nesprimu l-imħabba u biex ikonna xirka sabiħa bejnietna, l-istess strument il-kliem, id-diskors sar ukoll xi ħaġa li tista' flok tgħin tkisser, tferi, tweġġa' lil dak li jkun. Imma hemm tama. U dan qed ngħidha bl-ikbar serjetà għalina li aħna nsara hemm tama li nirkupraw dak li Alla mill-bidunet ried għal ġid tal-bniedem. Għax aħna għandna qalb ġdida. Għax aħna għandna il-sien ġdid, għax mill-milja tal-qalb jitkellem il-fom. Alla poġġa l-imħabba tiegħu ġo qalbna, allura kapaċi li minn fomna, minn ġaduk il-qalb imġedda jerġa' joħroġ l-imħabba biex inkunu ta' servizz u għajnuna għal xulxin. Ejja nitolbu lil Alla kull wieħed u waħda minna. Għajt jiena llum irrid nerġa' nagħmel dak il-commitment illi fil-familja tiegħi jiena nkun strument tal-imħabba tiegħu fil-familja, tal-paċi fil-familja tiegħi. Il-Bibja tgħidilna fil-Efesin kapitlu 5 biex nitkellmu is-sewwa fl-imħabba, nitkellmu il-verità fl-imħabba. Kompli jgħid għalhekk warbu l-gideb u kull wieħed jitkellem il-verità is-sewwa mal-ġar tiegħu. Taf xi fisser dan l-ewwel nett? Qabel ma nikkonċentraw fuq il-frażi nitkellmu is-sewwa fl-imħabba, insija s-sewwa. Insija l-imħabba għal sekonda. Iffoka fuq l-ewwel kelma. Jeħtieġ għajdu li intom nitkellmu. Neħtieġ li fil-familji tagħna nitkellmu. Meta tnejn jiġġieldu bejniethom x'ngħidu? Dawk m'għadhomx jitkellmu iktar, mhux hekk? Li m'għadhomx jitkellmu huwa sinjal li m'għadhomx ħbieb ma' xulxin li ġġieldu li infirdu minn xulxin. Kultant fil-familja tagħna nġibu ruħna bħalli kieku. Aħna qegħdin ngħixu ħajjiet separati, paralleli fid-dar tagħna stess. Jeħtieġ nitalmu nitkellmu. Jeħtieġ nitalmu nitkellmu il-verità f'dinja li hija ikkaratterizzata bil-gideb, bil-qerq, bid-doppja faċċa, bil-ħabi, dinja li l-qoxra ta' barra l-image hija ħafna aktar importanti jgħiduli intom mis-sustanza. L-importanti li fuq il-barra tidher tajjeb. Aħna msejħin biex nitkellmu il-verità. Relazzjoni tajba sana hija mibnija fuq komunikazzjoni onesta, ġenwina, illi jien ngħidlek x'naħseb jien u inti tgħidli x'taħseb int u nitkellmu bejnietna. Jeħtieġ niftħu qalbna mal jeżistana fil-familja. Mhux ma' kulħadd, m'hemmx għalfejn ngħid kollox lil kulħadd, imma lil jeżisti jgħid dawk li għandhom bżonn jisemgħu x'hemm f'moħħi u f'qalbi, jeħtieġ nikkomunikah magħhom.
kif nista' nifhem inti x'inti taħseb jekk inti ma tgħidlix, kif nista' nifhem x'inhu idejqek, x'inhu jferħek, x'inhu ma l-biżgħat tiegħek, l-ambizzjonijiet tiegħek, ix-xewqat tiegħek jekk inti ma tgħidhomlix. U jekk hemm problema, kif nistgħu insolvuha jekk nagħlqu ħalqna u ma nagħmlu xejn fuqha. Jeħtieġ jekk hemm problema impoġġu madwar mejda u niddiskutuha. Il-profeta jgħid jistgħu tnejn jimxu flimkien bla ma jkunu ftehmu qabel. Jekk inti ma hemmx ftehim, kif tista' inti timxi f'armonija ma' xulxin fil-familja tiegħek? Jekk inti ma poġġejx bil-qiegħda biex tippjana se tagħmel bħala familja, kif tippretendi imbagħad li jkun hemm l-armonija? Iva, jeħtieġ nitkellmu b'onestà li niftħu qalbna ma' xulxin u nagħtu aċċess lil xulxin, nagħtu dik il-password, jien nagħti il-password lil mara tiegħi li tfal tiegħi biex jidħlu f'moħħi u f'qalbi. U jiena rrid nagħmel l-istess magħhom. Alla, ma tagħniex il-fakultà li naqraw l-imħuħ ta' xulxin, għall-inqas jien m'għandix dik l-abilità. Kultant nippretendi mill-mara tiegħi illi taqra xejn f'moħħi bla ma ngħidilha, vera ġo. Imma l-iżball mhux tagħha, l-iżball hu tiegħi illi ma ttilix illi għandi bżonn il-qmiż il-blu u mhux il-qmiż il-bajda għax-xogħol dakinhar. Mbagħad ningerger jew noqgħod ninkeġġo fiha għax ma tatniex dak li rid. Imma skużi inti għattilha x'rid. Iva rridu nitkellmu ma' xulxin, this is so simple, bażika, illi nitkellmu ma' xulxin. Kultant ukoll nirritaw lil xulxin, bla laqqas biss inkun naf qed indejqek u qiegħed nifrustrak, imma jien laqqas biss jien konxju ta' x'qed nagħmellek. Għajdli fejn qed nisbalja, tgħidli ma kemm il-darba tlek. Iva għandek raġun, kemm il-darba tlek, evidentament jiena naqra slow, għandi bżonn, hu paċenzja bija, tax qalbek minni, erġa' għajdli, enni biex ninbidel. Ftit ilu ġiet mara għandi. U qed tgħidli li r-raġel tagħha li nafu sew għandu marda. Skopra li għandu marda serja ħafna. Għadli kollox waqaf fuqi, rrid nieħdu l-isptar għal-kimo, għat-testijiet, nieħu ħsieb it-tfal, immur naħdem għax-xogħol. Għadli ma' qudiemu nipprova nuri li għandi kuraġġ. Għadli ma qed inħossni mifruda minnu. Għadtila tagħmel xekk. Għadtila jekk inti mdejqa, jekk inti beżana. Jekk qed taqta' qalbek, għajdlu, u r-raġel tiegħek. Għatih l-opportunità li jibki miegħek, mhux tippretendi li kollox hu sew meta fil-fatt mhux. U jekk int għandek bżonn tibki, ibki miegħu. Dan huwa mument aktar ta' kriżi meta għandkom bżonn iktar tikkomunikaw flimkien, mhux tinfirdu minn xulxin billi nagħmel faċċa bħalli kieku kollox u sew meta fil-fatt mhux. Il-Bibja tgħidilna ifirħu ma' min jifraħ imma ibki ma' min jibki. L-ewwel kelma mela, ejja nitkellmu l-verità, ejja nkunu miftuħin, onesti ma' xulxin. Imbagħad il-Bibja tgħidilna wkoll kif għandna nitkellmu. Tkellmu l-verità fl-imħabba. Mhux biżejjed li ngħidlek il-verità trid toħroġ, imma l-verità trid tingħad hemm mod u mod kif tgħidha. Il-verità trid tingħad fl-imħabba. U dan f'żewġ aspetti. L-ewwel qed tingħad fl-imħabba fis-sens li dak li qed ngħidlek biex ngħinek. Għax irrid il-ġid lilek. Irrid il-ġid lill-familja tagħna, ġifieri il-ħsieb l-iskop ta' għalfejn qed nitkellem u skop tajjeb, mhux biex niġġieled, mhux biex noħloq l-inkwiet, imma biex ngħin. Fl-Efesin l-Apostlu jgħidilna ħa ma toħroġ ebda kelma ħażina minn fomkom, imma dik li tajba u li tiswa għal ġid
biex tagħti grazzja lil dawk li jisimgħuha. Ħa ma toħroġ ebda kelma imħassra. Immaġina banana imħassra, sewda. Tikola. Joħroġ ħafna kliem bħal dik il-banana mħassra minn ħalqna li ma jgħin il-ħadd. L-min jgħidu u inqas il-min jisemgħu. Imma ħalli il-kliem tagħna tkun kelma tajba, kelma għal ġid biex tagħmel it-tajjeb, kelma biex tagħti grazzja biex tgħin lil dawk li jisimgħuha. Ħajkun dak l-iskop. Skop ta' mħabba li ħanitkellmu biex ngħinu lil xulxin. Imma mbagħad ukoll hemm it-ton ta' kif tajda il-kelma, hux vera. Jien nista' ngħidlek xi ħaġa li hija tajba, li hija ġenwina, li hija propja, imma tant ngħidilek mod disgustanti illi lilek jimbuttak, vera jew le. Nkunu naqra ġentili ma' xulxin. Pereżempju hawnhekk jgħidilna min ma jgħadabx malajr għandu den kbir. Iżda min jisħom malajr juri bluwa tiegħu. Bis-sabar prinċep tfehmu kif ħatfehma lil martek, kif ħatfehmhom it-tfal billi tiftaħ il-megafon u tibda twerża ġew idnejhom. Taħseb li ħajjisimgħuk. Bil-sabar, tit il-paċenzja. Komunikazzjoni ġenwina titlob ħafna xogħol. Hija xogħol, hija xi ħaġa li titlob minnek dak is-sabar, dik il-paċenzja. Imma kelma tajba tkisser l-għadam. Trid verament tagħmel impatt fuq il-membri tal-familja tkellemhom kelma tajba. Tweġiba ħelwa tikkalma s-saħna. Iżda kelma qiebsa tqajjem il-għadam. Għall-istess raġuni u qegħdin nitkellmu imma l-mod kif tweġibni jew il-mod kif inkellmek jirritani. U x'ikun it-tentazzjoni tiegħi jgħiduli? Jekk inti qed li kelma qiebsa, x'inhu t-tentazzjoni tiegħi? Li jiena nagħtik kelma qiebsa lura, kemm fil-kontenut tagħha kif ukoll fit-tonalità tagħha. Ma l-Bibja tgħidilna ieqaf. Il-mod kif tirrispondi għal saħna tal-ieħor illi inti twieġbu mod ħelu. U tiddifjuża s-sitwazzjoni u tikkalma s-sitwazzjoni. Kemm hemm bżonn nitalmu nagħmlu dil biċċa xogħol. Ġie għall-bniedem li jitbiet mill-ġlied, iżda l-boloħ kollha jiġġieldu. Hekk ikun jaħseb fuq hekk Alla meta inti qed tiġġieled fid-dar, Alla qed jaħseb li inti blaħ. Ħajtwarrab minnkom kull imrar u saħna u għadab u għajatu kliem ħażin. Għal-kontrarju, kunu qalbkom tajba ma' xulxin u ħennu għal xulxin. Nitkellmu bl-imħabba li dak li ngħidu għal ġita ħadd ieħor imma jien nitalmu wkoll ngħiduh b'mod b'tonalità li dak li jkun iġġibu favur tiegħek. Meta kont għadni naħdem l-isptar kien ikolli xi baby. Ħannigżu, ħanamlu test, se jweġġa. Il-mod kif kont nikkalmhom sempliċement inkellmu bil-ħlewwa. Irrispettivament għax dan mhu jifhem xejn li qed ngħidu għandu 3 xhur, 4 xhur, ma jkun qed jifhem xejn. Imma isa sabiħ, issa ħannigżek, kemm se tweġġa' u l-baby jitħaqli. Mhux għax qed ngħidlu xi ħaġa li tinkoraġġih mhu jifhem xejn, imma l-mod kif qed ngħidilu. Ejja nitkellmu bl-imħabba. Tieni parti aktar diffiċli. X'inhu aktar diffiċli milli titkellem? Tisma'. Naħseb għalhekk Alla tagħna id-doppju widnejn tal-ħalq wieħed li tagħna. Huwa ħafna aktar diffiċli li tisma' milli li titkellem. Interessa ruħek fix-xewqat u l-ħsibijiet ta' dak li qed ikellmek. Isma' b'attenzjoni, biss. Ħalli lill-ieħor jesprimi ruħu sew, tieħi l-ħin tiegħu. Tibdilx is-suġġett. Tiżvijax is-suġġett. Staqsi għal kjarifika, għas-sikwit aħna nifmu ħażin lill-ieħor. Nassumi li qed jgħid li hekk. Ikkalma, staqsih, hekk trid tfisser jew mod ieħor. La tfittxux kull wieħed dak li jaqbel lilkom,
Imma, skużawni, x'għandi problema fil-vuċi. Kella ma tifmu nissewwa. La tfittxux kull wieħed dak li jaqbel lilkom, imma dak li jaqbel l-oħrajn ukoll. Ġifieri fil-konverzazzjoni tagħna, jien m'għandix biss ħsieb x'ħanajdlek jien għax irrid jien, imma jiena jinteressa lili dak li trid tgħidli inti. Min iwieġeb qabel ma jisma' juri l-bluwa tiegħu u jibqa' mrieġi li għamilta li tipprova twieġeb qabel ma ieħor spiċċa sentenza u qellek isma' mhux fuq hekk qed nitkellem. Ħajkun kull bniedem jgħidilna ġagbu bl-erf li taħalla, ħajkun kull bniedem ħafif biex jisma', tqil biex jitkellem u tqil biex jagħtab. Attent sa tajt. Qalb il-ġuż taħseb xi wieġeb, iżda f'fomm il-ħżiena jarmih wiex ħżiena, jisu tellerita jgħid paċ fil-vojt. Qatt rajt bniedem inferfex biex jitkellem imma aktar tama għalli blaħ minnu, ġifieri ikkalma naqra sa tajt int, żomm ftit. Kun ħafif biex tisma' x'qed jgħidlek ieħor. Kun ġenwinament interessat fli qed jgħidlek. Kultant titkellem ma' nies, qed tipprova tagħmel konverzazzjoni magħhom. U laqas kun lestejt is-sentenza tiegħek, lew ħaġa li jgħidlek le għax jiena qed naħsebha l-ewwel kelma tas-sentenza tiegħu tkun le. Ġifier dak kollu li għadt inti m'iniex nagħti kasu ma jiswa xejn. Dak huwa disrispett. Jew xi ħadd ieħor qed tkellmu jgħidlek mhux biex nibdillek is-suġġett, jew mhux biex naqtalek kliemek, iva biex taqtali kliemek qed tgħidlek. M'intix interessat li qed ngħidlek, trid taqbad suġġett ieħor. Nkunu onesti ma' xulxin, anke f'din il-ħaġa. Jekk ma tix tisma', għajdli ma rridx nisma'. Imma ħanuru dik iċ-ċerta imħabba ġenwina lejn xulxin li jiena verament jinteressani minn dak li qed tgħidli inti. Ħana l-ewwel għad li tisma' huwa ħafna aktar diffiċli u vera u fid-dinja tal-lum sar iktar u iktar diffiċli. Qegħdin ngħixu f'dinja storbjuża fejn għandna ħafna aljanazzjonijiet l hawn u l-hemm. Qatt kont qed titkellem ma' xi ħadd u tajt imma jien propjament ma' min qed nitkellem miegħu jew mal-mowbajl li għandu f'idu. Speċi, għajdli. Jew inkella jħallihulek hemm. Iva għajdli. Għajdli qed nisma' qiegħed. Warbu. Ejja nerġgħu notlu norqdu jekk torqod mal-partner tiegħek, mal-mara r-raġel tiegħek, mal-mara tiegħek, mar-raġel tiegħek mhux mal-mowbajl. Mhux mat-television mixawl li qed jikkompeti miegħek biex tara x'qed jgħid fl-aħbarijiet jew x'qiegħda tgħid fl-arusa meta inti suppost qegħdin titkellmu ma' xulxin. Tentazzjoni. Sikwit meta qegħdin nitkellmu nirritaw xulxin vera u nirrabjaw xulxin u nieħdu għalina ma' xulxin meta qegħdin nitkellmu. It-tentazzjoni tista' tmur naħa jew oħra. Jew li tisbel dak il-ħin u tispiċċa tiġġieled, tuża kliem iebes, u hawn min għandu dik it-tendenza. Jew inkella tendenza l-oħra hija tiegħi, hija tentazzjoni tiegħi li nagħlaq ħalqi u nieqaf nikkomunika. Kważi kważi hija xi ħaġa li bilkemm għandi kontroll fuqha li nagħlaq ħalqi. Il-Bibja tgħidilna għadbu rabjaw ġifieri, imma tidimbux. Tħallux ix-xemx tgħib fuq l-għadab tagħkom. Xi qed jgħid hawnhekk li nirrabjaw dik hija xi ħaġa naturali, ma qgħod attent fuq naħa li ma tħallix ir-rabja tiegħek tisplodi f'ċikċivogu u fuq kliem iebes u f'għajat. Dik hija tentazzjoni. It-tentazzjoni l-oħra li tgħid daqshekk intlaqt lem, mista nitkellem. U tuża kważi kważi s-silenzju bħala arma kontra ħaddieħor. Bibja tgħidilna isma'. Orrajt ħadd irrabjaw, ma tisbaljawx,
tmorrux torqdu qabel ma tkunu irranġajtu bejnietkom. Erġa' tkellmu, jekk hemm bżonn ngħidlek isma' hu paċenzja bħalissa tant qed inħossni ħażin li ma niflax nitkellem, tieni ftit minuti ċans ħaniġi tiegħi. Jew f'ħin aktar tard, imma hemm bżonn li terġa' tiftaħ il-linji tal-komunikazzjoni, terġa' titkellem u ssib soluzzjoni u mur orqod. U ħalli mbagħad ix-xemx tejb il-kuxjenza tiegħek nadifa u paċi mal-membri l-oħra tal-familja. Nitkellmu b'imħabba, ejja nisemgħu b'imħabba. Ħaġa oħra, il-Bibja tgħidilna biex nitkellmu fil-ħin propju tiegħu. Qatt ħsieb fuq din il-ħaġa. Hemm ħin għal kollox, hemm ħin biex titkellem u hemm ħin biex tiskot. Għal kollox hemm ħinu u kollox hu tajjeb fil-ħin propju tiegħu. Il-kelma li wieħed jgħid f'waqta hi bħal tuffieħ tad-debb f'basket tal-fidda. Sabiħ li titkellem dik il-kelma f'waqta. Il-bniedem jifraħ bit-tweġiba tajba ta' fommu u kemm hi tajba kelma mitkelma f'waqta. Hemm waqt li titkellem, hemm ħin, hemm post, hemm okkażjoni biex titkellem. U daqshekk ieħor hemm ħin u post u okkażjoni fejn ma tistax titkellem. Hawn min filgħodu kif jistembaħ iqum u qisu Kawasaki minn 0 sa 60 f'20 sekonda. Hawn min le, hawn min irid jitkaxkar għal nofs ħija sħiħ biex forsi jsib lilu nnifsu fuq saqaj. Issa jekk jiena ninserta il-partner il-mara tiegħi jew tfal tiegħi wieħed minnhom, ħammur kif għadu qed iqum, għassa ngħidlek għax il-bieraħ ma kellna nagħmlu din il-biċċa xogħol, tgħidlek mhux ħajjek ma tagħmel libela minflok toħodni b'dan il-mod. X'qed ngħid studja lil martek, lil raġel tiegħek, lit tfal tiegħek u uża naqra sens komun. Jew inkella ġej id-dar wara ġurnata xogħol, kelli ġurnata ħażina, kollox ġej ħażin, li tfal jibku u nisa irdu ma smajtx għal 12 sija sħaħ. U l-ewwel ħaġa kif niftaħ il-bieb, flok il-mara tilqani tgħidli, ej ġew, wasalt. Tgħidli għax ħalejlek x'għamel dak it-tifel u l-oħra tinkwetani. Iva tieni ċans nasar, tieni xi ħaġa x'niekol. Believe me, nirraġuna ħafna aħjar meta l-blood glucose level ikun imqar 6. Hemm ukoll ħin meta aħna ġenituri ma nitkellmux fil-preżenza ta' tfal. It-tfal għandhom ikunu fil-konversazzjoni tal-familja naturalment, imma jekk qed nitkellem f'affarijiet sensittivi li t-tfal m'għandhomx bżonn jisimgħuhom jew li huwa ta' dannu għalihom li jisimgħuhom, allura speċjalment jekk il-mara trid twissini jew twiddibni fuq xi ħaġa li għamilt, ideali ma ideali jiena u inti. Hemm affarijiet li tfal aħjar inħalluhom barra biex ma ninkwetawhomx iżżejjed, wara kollox dawn huma tfal. Jiena naħseb ukoll fid-dinja tagħna tal-lum kif kont qed ngħid l-ewwel irridu noqogħdu attenti li l-gadgets li għandna fid-dar ma ħalluhomx jieħdu over. Nitkellem għall-computer, għall-mobiles, għat-televisions, hemm posthom jinnużawhom, naħseb kollha kemm aħna nużawhom, imma naħseb tapprezzaw bħali u daqsi kemm jistgħu jsiru kompetituri għall-attenzjoni tagħna. U flok jiena nagħti attenzjoni lit tfal lil mara tiegħi jien nispiċċa naħli ħini, avolja qed nagħmel xi ħaġa li mhix ħażina jew tajba, imma qed nisraq ilhom il-ħin. U flok niddedika moħħi biex b'attenzjoni nagħti każ tagħhom nispiċċa ġifieri hemm lok li dawn il-gadgets nitfuhom u nwarbuhom minn qudiemna. Xi ħaġa sabiħa li rigalli tagħna Alla meta Ġesu rid ifisser il-ħbiberija tiegħu magħna qiegħed fil-bieb inħabbat min jiftaħ li nidħol u noftor miegħu l-ikla impoġġu flimkien bħala fuq mejda u ikonna dik ix-xirka bejnietna fuq il-mejda tal-ikel hija xi ħaġa prezzjuża. Hawn illum li tant qegħdin ngħixu ħajja maġla li kulħadd jaħtaf xi ħaġa inti jkun għalik u dik l-opportunità li tagħna l-mulej li poġġejna madwar mejda bl-ikel u nitkellmu dik qegħdin nitilfuha.
ejja nerġgħu nirkuprawha, ejja l-ħin tal-familja, l-ħin tal-ikla tal-ofsinarju u x'inhu l-ikla tal-familja ħatkun opportunità sabiħa biex nikkomunikaw flimkien. Tajjeb ukoll illi nsibu ħin partikolari fil-ġurnata u anke ġranet illi niddedikawhom għal xulxin. Illum flimkien. Illum ħan ninsew kollox, il-ħadd ħammorru l-Knisja, ħan nagħtu qima lil Alla, ħan niċċelebraw flimkien biex nikkonnettjaw ma' xulxin għaliex il-ġen ta' matul il-ġimgħa qiegħed hemm u rridu nikkompensah b'xi mod. So hemm ħin ukoll biex nitkellmu. U se ngħidu. Ngħidu li tridu. Pero ħan nissuġġerilkom 3 kelmiet li tużawhom u tużawhom ta' spiss. 3 kelmiet. L-ewwel waħda hija aħfirli, it-tieni waħda hija kuraġġ u t-tielet waħda hija nħobbok. Aħfirli għax ejja ngħiduha kif inhi, noffendu lil xulxin. Issa ma rridux li għal kull naqra ntentufa noqgħod naqla qorti. L-imħabba jdu li inti x'tagħmel? Tagħti kotra ta' dnubiet. Min jistor il-ħtija irid il-ħbubija, iżda min itenni l-ħtija ibijat il-ħbieb. Okej, għamilt xi ħaġa ħażina, okej, għaddiet. Missa noqgħod naqla kull ħaġa. Imma kultant ikun hemm ħwejjeġ illi jibqgħu jirritawk, jibqgħu jdejquk, jibqgħu jippersistu jirrepetu ruħhom. U kun hemm il-mod li tgħidilha isma' b'din qed niddejja. U l-għaqal jitlob min-naħa tal-persuna l-oħra, isma' skużani, aħfirli. U la darba tingħaddik il-kelma, dak id-dnub ħajindifen u min issa nerġa' naqla skeletri mill-art. Firtu min issa nsemmih iktar, għax maħfur, inwedek, la darba ħfirtlek, dak musseġa. Ara xjajt, min jaħbi ħtijietu ma jkollux ris, iżda min jistqarrom u jabbandunom jaqla ħniena. Jekk għamil żball, ħankun koraġġuż u ngħidlek żbaljajt, aħfirli. Stqarru mela lil xulxin, nubitkom. Stqarru lil Alla nubiet tagħna, le? Imma jara nistqarru ma' xulxin li żbalji li nagħmlu. Kunu qalbkom tajba ma' xulxin, ħennu għal xulxin u waħfru għal xulxin bħalma ħafrilkom Alla għal Kristu. Aħna l-insara esperti fil-maħfra. Għaliex? Għax aħna konna maħfurin ħafna u la darba konna maħfurin ħafna kapaċi naħfru l-ftit ta' nubiet li nagħmlu kontra xulxin. Ejja ma ħallux id-nubiet, l-iżbalji, l-offisi kontra xulxin jimbnew f'munsell ta' zibel fil-familji tagħna. Ejja nwarbu, ejja natfu d-dar tagħna minn kull ħtija, minn kull imrar. L-ewwel kelma fil-tieni kelma kuraġġ. Tajli kultant però trid twissih lil dak li jkunu tikkorreġih iva. Iva, u hemm mod kif tagħmilha. Imma għandna ħafna aktar bżonn. Apparti li tikkorreġini, li tinkoraġġini, li tibnini, li tagħmilli kuraġġ. Għalhekk inkoraġġixxu lil xulxin u ibnu wieħed il-ieħor bħalma wkoll qegħdin tagħmlu. Kemm għandna bżonn? Għajt il-verità, min jgħinek l-iktar? Min jikkritikak? Min dejjem iwaqqab? Min dejjem ifittixlek ix-xara fl-ġina u jikkritikak? Jew min kapaċi jgħidlek i prosit, biċċa xogħol tajba, kompli. Kemm jonqos minna li jekk għal ġimgħa sħiħa il-mara sajrit li jikel tajjeb. Mbagħad darba minnhom ma ġiex tajjeb, jew inħaraq xi ftit, jew ma kienx lest fil-ħin, jew kienx naqra kiesa. Mhux dik insibilha. Aħna min-natura tagħna in-negattiv jispikka iktar.
Darba kelli qassis jallimni l-history, kellu suttana minn hawn sisfer kollha buttuni hekk u kellu waħda li ma kienitx mlele, kienet miftuħa. U xogħod qallu sejra x'għandek puttura? Qallu strin għandi 30 magħluqin, dik rajt. U għajt il-verità, ħan mhux il-buttuna li mhix magħluqa sew ninnotaw. Mela għejt grazzi, għejt prosit kemm ġi tajjeb illum ġi aħjar minn ħadd ieħor. Meta it-tfal tiegħi ma jġibux ruħhom sew, nirrabja, nsikkithom, nikkorreġihom, u meta jġibu ruħhom sew, il-bieraħ it-tfal għattilhom prosit, kemm ġibtu ruħkom tajjeb illum. Il-gers jitlu jinħaslu. Is-soltu ħdej il-banju jkun hemm għadira oħra. Għattilhom, ixxerdux ilma, u ma xerdux. U għattilhom bravi gers. Laqqas qatra waħda ta' ilma ma' hemm. I think that helps, that tgħin. U jien għandi bżonn l-inkoraġġiment. U intom għandkom ukoll. Għatuh il-ħadd ieħor u tirċivuhu intom ukoll. L-aħħar kelma li nixtieqkom tużaw iktar kelma nħobbok lill-tfal tiegħek, għajdilhom inħobbok, lill-mara tiegħek, ir-raġel tiegħek inħobbok. Alla stess, għalinna l-istess kelma, iva, jien inħobbok bimħabba. Ta' dejjem. Tajli malla mhux kliem biss għandu l-azzjoni wkoll iva, da żgur. Il-kliem tiegħek irid ikun jirrifletti l-attitudni ta' qalbek u l-imġiba tiegħek ma' dik il-persuna. Alla mhux biss qalilna li jħobbna ma jagħtina ħafna gifts, jagħtina x-xita, jagħtina x-xemx, jagħtina l-ikel, jagħtina s-saħħa, kemm jagħtina affarijiet, kemm jagħtina gifts. Hekk ukoll għandna nagħmlu aħna fid-dar li tagħti dik il-qotja żgħira, dik il-fjura, dik il-token. Kultant tfal jiktbuli nota u jitfawli fil-borza li nieħu miegħi x-xogħol, papa inħobbuk. U dik naħroġa u nagħmilha waħħalha mal-ħajt għax tkun sticky note u ħalli hemmhekk. U tagħtini ferħ, xi ħaġa li napprezza ħafna. Irridu nagħmluhom dawn l-affarijiet, irridu li bl-azzjonijiet tagħna nuru l-imħabba tagħna lill-familjari tagħna. Aħseb ftit, għajt isma' lid-dar, il-tad-dar, kif nista' nurihom li nħobbhom. Affarijiet żgħar ta' ħallejtilhom nota, ġibt u ħallejtilha fjura, gift żgħir, tajta surprise u ħriġna. Affarijiet hekk, aħseb x'tista' tagħmel biex turi l-imħabba tiegħek. Dawk huma tokens, imma mbagħad aktar minn hekk li tagħti lilek innifsek biex isservihom. Dik hija l-imħabba li tagħti lilek innifsek biex isservihom. Aħfirli kuraġġ u inħobbok. Ma nafx jekk dan il-kliem li għadni kemm għad fl-aħħar nofsija jinkoraġġix jew jiskoraġġikx. Forsi naqra mit-tnejn. It-task li hemm qudiemna hija enormi. Qed nitkellem biex ninkoraġġik mhux biex niskoraġġik. Tgħidli ma huwa possibbli li nagħmel differenza fil-familja tiegħi? Waħdek le. Bl-għajnuna tal-Alla iva. U kollox ħanerġa' mmur lura l-bidunet jibda mill-qalb. Għalhekk fl-Efesini meta l-Apostlu Pawlu jitkellem fuq il-komunikazzjoni bejnietna u fir-rwols tagħna fil-familja, jibda billi l-ewwel ħaġa jgħid nisma'. Bl-umiltà kollha u bil-ħlewwa u bis-sabar aħmlu lil xulxin bl-imħabba. Semmi 4 virtujiet fil-qalb, 4 attitudnijiet fil-qalb. L-umiltà. Kontrast mal-gburija supervja li taħsibek biex tiddefendi drittijiet tiegħek. Le, bl-umiltà. Għaliex? Għax is-sit tagħna umilja lilu nnifsu mis-sema għal fuq il-Kalvarju biex jaqdi lilek. Dik l-attitudni għandu jkollna. Ma nfittxux biss dak li jaqbel lilna, imma dak li jaqbel lill-oħrajn ukoll. U dik issiba biss f'qalb li jaqumli. U bil-ħlewwa, mhux billi nkunu żorri ma' xulxin jew qiebsa ma' xulxin, għaliex nistgħu nkunu ħelwin? Għaliex Alla kien ħelu magħna u grazzjuż u twajjeb u ġentili magħna.
u li seta kastigana ġibidna lejh bil-kordi tal-imħabba tiegħu, kien ħelu magħna. M'għandniex aħna nkunu wkoll ħelwa ma' xulxin. U sabar, paċenzja li nissapportu li xulxin. Għaliex sakemm għadna fid-dinja aħna qisna rizzi, tiftakruhom ir-rizzi dawk is-suwed? Jekk qegħdin ma' xulxin ħan nigżu xi naqra xulxin, għax għadna mitinbin, għadna nisbaljaw. Allura hemm bżonn li nieħdu paċenzja b'xulxin. Hemm bżonn nieħdu paċenzja b'xulxin. Indum biex nitgħallem, indum biex ninbidel, indum biex nikber, hu paċenzja bija. U jiena nieħu paċenzja bik ukoll. Għaliex Alla l-missier ukoll jieħu ħafna paċenzja bija. U jibqa' jaħfilli u wara 40 sena li inni Kristjan nibqa' nisbalja u nirrepeti l-istess żbalji u Alla jkun għadu juri sabar ma' ibnu u jibqa' jenni, jibqa' jagħtini ċans ieħor u jibqa' jinkoraġġixxini l-qudiem. U l-aħħar kelma hija l-kelma tal-imħabba. Kif nista' jien ikolli l-imħabba f'qalbi għaliex jiena kont maħbub minn Alla. Alla sewwab l-imħabba tiegħu fi qlubna. Iva, ħalli mela mill-qalb, ħalli jitkellem il-fom. Il-Bibja tgħidilna b'ħiltek kollha ħares il-qalbek għax minna joħorġu in-nixxijat tal-ħajja. Ħares il-qalbek l-ewwel, itlob iva l-familja tiegħek u jeħtieġ titlob għal martek, għal raġel tiegħek, għat-tfal tiegħek, għan-nanna li tgħix magħkom. Itlob għalihom, imma fuq kollox itlob għalik innifsek. Itlob għalik innifsek biex Alla jibdillek qalbek biex jimlija bl-umiltà, bil-ħlewwa, bis-sabar, bl-imħabba biex imbagħad b'fommok u bl-azzjonijiet tiegħek inti tkun tista' tikkomunika magħhom u ġġib dik il-paċi u l-armonija fil-familja tiegħek.